L-Istati Uniti għadha tirrikonoxxi l-leġittimità tal-Parlament Libjan, madankollu lesta li tisma' lill-gruppi kollha involuti fil-kriżi tal-Libja. Hekk saħqet l-Ambaxxatriċi Amerikana Libja Deborah Jones. Bħalissa Jones qed taħdem mill-Ambaxxata Amerikana għal Malta wara l-evakwazzjoni mill-Libja x-xahar li għadda minħabba sitwazzjoni vjolenti preżenti. Minkejja dan Jones issostni li l-Istati Uniti qed tirrifjuta li tirreferi għal milizja ta' Miżurata bħala terroristi. Hija saħqet li f'pajjiż li għadu kif għadda minn rivoluzzjoni, il-poplu Libjan għadu mhux jintebaħ bl-isfidi li jġibu magħhom id-diviżjonijiet fih dan il-pajjiż. Żiedet li n-nuqqas ta' kunsens fost il-poplu Libjan qed jimmina kull sforz għall-għaqda fil-pajjiż. Jones sostniet li kull tip ta' ntħil minn forzi esterni mhuwiex taġita l-istabilità tal-pajjiż, anzi dan jaf ikompli jiggrava s-sitwazzjoni preżenti. Hawn l-Ambaxxatriċi rreferiet għall-attakki mill-ajru li seħħew ftit tal-jimilu. Jones ċaħdet ukoll rapporti li l-Istati Uniti huma involuti f'xi eżerċizzi kontra t-terrorizmu permezz tal-forzi navali tagħha fir-reġjun. Deborah Jones irrimarkat ukoll dwar ir-rwol ċentrali li għandu pajjiżna e kif il-pożizzjoni ġeografika u l-kuntatti eċċellenti tal-Gvern Malti qed jgħinu biex ikunu evakwati iċ-ċittadini barra mill-Libja. Hija ringrazzjat l-Ambaxxata Amerikana għal Malta talli għamlitha possibbli li l-Ambaxxata għal-Libja tkompli topera minn pajjiżna. Intant fil-jiem li ġejjin mistenni jitlaq għall-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda biex tiġi diskussa s-sitwazzjoni tal-Libja u s-sanzjonijiet li se jinħarġu fil-konfront ta' dawk li jimminaw l-istabbiltà u l-paċi fil-pajjiż.